Hello tfal, kif intom? Ġieli kontu għaddejjin fil-kampanja għal-pleli u rajtu xi bidwi jiżra? Jew forsi mortu l-għalqa tan-nannu u flimkien żrajtu xi żerriegħa? Ġesu jgħidilna li darba wieħed bidwi ħareġ jiżra u huwa jiżra xi żerriegħat waqgħu f'art Tajba. Din iż-żerriegħa li waqgħet f'art Tajba tirrappreżenta lil dawk li jisimgħu l-kelma tal-Alla, jaċċettawha u jgħadduha lil ħaddieħor u b'hekk jagħmlu ħafna frott minn ftit u minn ħafna. Il-prayer space li ser nagħmlu jisimha ż-żerriegħa f'art Tajba u għalija għandna bżonn ż-żerriegħa, qasrija, kompost jew ħamrija u ftit ilma. Hu qasrija u fiha poġġi ftit kompost jew ħamrija. Issa hu iż-żerriegħa u għalissa żomma f'idek. Waqt li qed iżomma f'idek, aħseb dwar dak li Alla jixtieq jiżra f'qalbek u f'ħajtek, bħal pereżempju il-ferħ, il-kuraġġ, l-imħabba. Issa iżra iż-żerriegħa fil-qasrija u saqqija billi titfa' ftit ilma. Kull darba li ssaqqi iż-żerriegħa bl-ilma, itlob l-Alla jgħinek biex tikkultiva ż-żerriegħa tal-kelma f'qalbek u f'ħajtek billi tisma' il-kelma tal-Alla, tiżra fil-qalb tiegħek u twassalha lil ħaddieħor u b'hekk tagħmel ħafna frott. Saħħa tfal u ħudu ħsieb